Tmiem il-ġimgħa ta' 19 ta' Marzu kien wieħed ta' festa l-lokalità tal-Imsida, partikolarment tal-parroċċa iddedikata lil San Giuseppe. Dan kif din is-sena qed ikun iċċelebrat il-125 anniversarju minn meta l-istatwa titolari ta' San Giuseppe waslet fil-parroċċa. Barra minn hekk l-Imsida ra l-wasla tal-kanonku Dun Simon Xiberras bħala l-kappillan il-ġdid. L-attivitajiet ewlenin bdew il-ġimgħa 16 ta' Marzu fil-għaxija, meta wara l-quddiesa ta' fil-għaxija l-istatwa tieħdet proċessjonalment sal-Knisja tal-Kunċizzjoni li kienet l-ewwel parroċċa fl-Imsida, u mbagħad bit-trasport sal-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt. Minn hemm l-istatwa tieħdet proċessjonalment sal-Knisja ta' San Duminku. Din il-Knisja fil-Belt intażlet minħabba li l-fundatur tal-Knisja Missidjana, Monsinjur Franġisk Falzon de Bono, ħu l-Beatu Nazio Falzon kien iservi f'dik il-Knisja. Minn hemm il-ħadd filgħodu l-istatwa ta' San Giuseppe ttieħdet lura lejn l-Imsida bil-baħar abbord lanċa li waslet fix-xatta ta' Xbiex u mbagħad proċessjonalment lejn il-pjazza ta' quddiem il-Knisja. Ma' triq l-istatwa twaqfet fost l-oħrajn quddiem il-każin tal-Partit Nazzjonalista fejn il-President tal-Kumitat Sezzjonali Alfred Farrugia ippreżenta bukkett fjuri f'isem il-Kumitat kollu f'riġlejn l-istatwa. Mal-wasla tal-istatwa fil-pjazza ta' quddiem il-Knisja, il-kappillan il-ġdid Dun Simon Xiberras għaddes quddiesa fil-beraħ akkumpanjat mill-kleru tal-parroċċa u minn Dun Norman Zammit li kienet itemm il-ħidma tiegħu bħala kappillan f'din il-lokalità. L-attivitajiet ġew fit-tmiemhom it-tnejn fil-għaxija fis-solennità ta' San Giuseppe bil-possess tal-kappillan il-ġdid minn idejn il-Vigarju Ġenerali Monsinjur Joe Gallia Kurmi. Matul din iċ-ċerimonja, il-kappillan il-ġdid ingħata f'idejh l-infietaħ tal-Knisja filwaqt li daq simbolikament il-qampina bħala messaġġ li se jkun qed jilqa' lil kulħadd fit-Tempju ta' Alla.